Matul is-sena l-istazzjonijiet One jibqgħu tal-aqwa kumpanija telespettaturi u s-semmija 24 siegħa kuljum, b'għadd ta' programmi ta' divertiment, attwalità, diskussjoni, informazzjoni u programmi varji li jolqtu il-gosti ta' kulħadd. U f'dawn iż-żminijiet ta' festi ma jistax jonqos li kemm One kif ukoll One Radio jippreżentaw programmi mżewqin għall-okkażjoni bilan li jkomplu jservu ta' kumpanija mill-aqwa. It-2-23 ta' Diċembru fis-6:15 ta' filgħaxija, l-istazzjon televiżiv One se jxandar dokumentarju bl-isem Fejn stkennew Giuseppi u Marija, fejn se jiġi intervistat ukoll Massimo Borċ, persuna li tagħmel il-presepji. Lejliet il-miliet jixxandar spettaklu ta' kant u mużika taħt id-direzzjoni ta' Tiziana Kallejja, filwaqt li se tixxandar ukoll edizzjoni speċjali tal-programm Awla iddedikat għall-istrina ta' din is-sena. F'jum il-miliet ix-xandiriet ta' One jinkludu kollegament mal-Vatikan għall-Barka tal-Papa biex imbagħad jixxandar ukoll il-kunċert li ttella fir-Rotunda tal-Mosta. Fil-għaxija mbagħad tixxandar edizzjoni speċjali tal-programm ma' Nicolo & Co. ma' mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Bela u bintom Georgia May, filwaqt li fid-9:15 se jixxandar il-film lokali Klassi Alina vs Dracula. L-għadda tal-miliet One jingħaqad tax-xandira annwali tal-Istrina. Il-ħadd 29 ta' Diċembru fuq talba popolari, One se jkun qed ixxandar is-serata li tagħti ġieħ lill-awtur u poeta mibki Ray Mahoney, l-għanja li ħadd ma jsikket. Nhar it-tnejn 30 ta' Diċembru il-film lokali Klassi Alina Mission to Moscow, filwaqt li 31 ta' Diċembru żewġ kunċerti oħrajn. Joe Cocker, Fire It Up, Tribute It Up minn William Manjon Mascoli u Linda Vejksa u Melodrama, Ozzilino Live in Concert. L-aħħar minuti tal-2024 One jingħaqad mod dirett mal-Belt Kapitali fejn titwassal l-atmosfera fi Pjazza San George u l-merħba li Malta tagħti lis-sena l-ġdida permezz ta' spettaklu tan-nar mill-Port il-Kbir. Propju dwar dawn ix-xandiriet speċjali tkellimna mal-Head of Production tal-istazzjon televiżiv One, Wayne Aquilina. F'dawn iż-żminijiet ta' festi One jibqa' viċin is-segwaċi tiegħu. Minn hawn irrid nirringrazzja lil produtturi li anke jibqgħu għaddejjin b'diversi programmi li jingħataw anke l-libsa ta' dawn iż-żminijiet tal-miliet, però parti dan anke jkollna xandiriet u programmi speċjali. Anke nżommu t-tradizzjonijiet tagħna fosthom bix-xandira tal-lejliet il-quddiesa tal-lejliet il-miliet. One Radio ħejja wkoll skeda speċjali għal dan iż-żmien ta' festi minn programmi ta' mużika għal programmi ta' diskussjoni li għatu ħarsa lejn dak li ġara matul din is-sena. Min-naħa tiegħu il-kap ta' One Radio Clint Bajjada semma l-preparamenti li għaddejjin biex din l-iskeda speċjali għal dan iż-żmien festiv iżżomm kumpanija li semmija ta' dan l-istazzjon. Bażikament One Radio ħajkun qed ixandar ukoll il-programmi normali imma blaqta iktar mużikali u iktar familjari u affarijiet relatati mal-miliet. Ġifieri ħafna mużika, ħafna dediki u affarijiet oħra li jagħmlu dawn il-festi speċjali għalina f'dal istazzjon.